Confidenza le mappala ti agheret l'ambasciatrice maltia fil Eurovision Song Contest che la interpretazione perfetta fittini sessione ta' provi foslo. Meta kienet qed tindirizza l-ġurnalisti Gerrit sostniet li qed ħossa ħjar u iktar konfidenti, iktar u iktar meta kulħadd qed jikkumplimenta. Għalkemm il-filmati tal-provi ma juru xejn ġdid fil-pakket ta' Malta, Gerrit żvelat mal-ġurnalisti li għas-semifinali se jkun hemm xi sorpriżi, ewlen infosthom il-libsa li mhux se tkun l-istess waħda li użat tal-provi, iżda waħda ġdida li ddiżinjat istess. Intant, il-maġġoranza tal-bookmakers qed jinjoraw il-kanzunetta tagħha, qed ipoġġu lill-safura tal-Azerbajġan bħala favorita, filwaqt li qed jindikaw l-ftit hemm ċans għall-kantanta Maltija biex tikkwalifika għall-finali tal-Eurovision. Programm ġdid fuq l-internet maħluq mill-Google iżda qed jipprevedi li Malta se tikklassifika fit-tielet post fil-klassifika finali wara l-Ġermanja u l-Ġorġja. Il-programm jibbaża l-klassifika fuq l-interess li qed tiġġenera kull kanzunetta. Jeskludi interess minn persuni li jidħlu fil-kanzunetti tal-pajjiż tagħhom stess, peress li fl-avveniment il-pajjiżi ma jistgħux jivvutaw għalihom infushom. Is-sena l-oħra l-programm kien preċiż meta bassar li se tkun id-diska Norveġiża li tirbaħ il-festival bħalma fil-fatt ġara.